jistom biex taslu l-università, x'tużaw bħala trasport? Il-karozza tiegħi. X'tuża bħala trasport? Karozza. Nuża l-karozza. L-karozza tiegħi. L-istess karozza privata. Bil-mixi billi jiena noqgħod imsida. Tal-linja. Nuża tal-linja jiena. U kif is-sitwazzjoni tiegħek bħalissa? Ifhimni naħseb li żied problema li ma tantx huma daqshekk frekwenti. Dejjem tasal tard? Tista'jiva. Jekk pereżempju timmissija waħda, titlef waħda, daqshekk ħadd tasal tard ħafna. U bħala problema tal-parking li dejjem nisimgħu dwar l-università, x'inhu huma l-opinjonijiet tiegħek dwar? Ovvjament hija problema li hemm bżonn li naraw kif nistgħu insolvuha. Jiena biex insib parking qisu qed inkun hawnhekk sa 7:30 ta' filgħodu. Però b'xi mod issib, speċjalment barra l-università. X'problemi issib? Naħged dafem, speċjalment filgħodek ma titlaqa screen imi ġista sib parking. Ġifieri hawn problema kbira ta' parking hawn problema kbira wkoll ta' organizzazzjoni naturalment għax in-numri huma li huma. U taħseb li hemm xi soluzzjoni partikolari biex insolvu din il-problema tal-parking? Forsi warn of sinar il-sofor jibdew jaċċettawhom mal-istudenti wkoll. Forsi nbidlu naqa' parking spaces. Nistgħu nerġgħu naqa' nagħmlu rerouting tal-parking spaces, forsi nirrandu għam naqra. Huwa faċli tgħid isma' jaħan nibnu parking ieħor, però kif diġa nafu l-università bħalissa huwa daqsxejn impossibbli li jinbnew aktar parkings il barra mill-konfin tal-università. Is-soluzzjoni mhix illi nippruvaw inġebdu l-art li hawn fl-università x'dik mhix soluzzjoni. Taħt l-ICT hemm il-parking. Ovvjament il-binijiet li se rridu jinbnew dejjem għandhom ikollhom inkluż il-parking taħt bħal ma huwa diġà l-pjan. Biex tkompli tkabbar il-parking naħseb huwa farfetch bħala idea. Naħseb jekk nimprovjaw ħafna il-transport pubbliku. Forsi jaslu ktar fil-ħin. Soluzzjoni tajba tkun li jagħmluhom iżjed frekwenti. M'għandna nkomplu ntejbu trasport pubbliku biex l-istudenti ħossom kom li jiġu bit-trasport pubbliku. Naħseb huma sa żmien li jkun hemm xi forma ta' park and ride jew ta' xi sistema ċirkolari li tkun tista' tiġbor l-istudenti minn posti differenti fejn jistgħu ħallu l-karozzi. Naħseb jien jekk konna sistema stabilizzata ta' carpooling. Tipo fejn ikollok website u sib lift minn għal ġihad pereżempju. Iktar carpooling tiftehem mal-ħbieb biex forsi tużaw karozza waħda. Expenses bħal fuel jew jekk tkun tista' taqsmu dak li jkun naħseb li tkun sitwazzjoni ħafna ħjar.